Il-Partit Nazzjonalista għal darb'oħra reġa' rrifjuta li jgħid lill-anzjani kemm jaraw żieda fid-dħul tagħhom jekk jirbaħ l-elezzjoni. Din id-darba kien il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Agius li akkosta kollox ma weġibx meta mistoqsi dwar kemm qed iwedu li ser iżidu il-pensjoni u kemm ser tkun iż-żieda li ser jaraw fid-dħul l-anzjani f'pajjiżna. Fil-waqt li Gvern Laburista diġà ta' żieda wara l-oħra lil pensjonanti u issa l-Partit Laburista fil-manifest qed ikun ċaru kategoriku u qed jipproponi żieda ta' 15 euro fil-ġimgħa u żieda fid-dħul ta' 780 euro fis-sena, il-Partit Nazzjonalista baqa' jħalli lill-anzjani fl-ama. Għal kull proposta li għandna kemm ser tiġi tiswa. Tgħidilna kemm tiswa mela? Għalhekk mela tgħidilna kemm tiswa? Il-Labour Party sal-lum meta smajtu fil-press conference ukoll laqqas huma jkun qiegħed jagħti ċertu ammont ukoll. La qiegħda. Le nista' ngħidlek qiegħda fil-manifest tal-Partit Laburista. Mal-costing ħajjatih. Qiegħda fil-manifest tal-Partit Laburista, tal-Partit Nazzjonalista ma jgħid xejn. Il-Partit Nazzjonalista fil-ġranet li ġejjin. Miżura 146 tal-Partit Laburista. Għalkemm qal qudiemu għandu ċifri l-aspirant deputat Prim Ministru baqa' ma jgħidx kemm iż-żieda li qed iwedu għall-anzjani. Tant li spiċċa jgħidilna biex nistednuh fuq il-wan jekk irridu it-tweġibiet. Onorevoli jgħidilna kemm ser ikunu qed jaraw żieda fid-dħul tagħhom l-anzjani. La għandek iċ-ċifri quddiemek x'inhi l-problema tgħidilhom l-anzjani? Jekk għandek iċ-ċifri quddiemek kif qed, x'inhi l-problema li tgħidilhom? Għamilt student hawnhekk għall-konferenza tal-aħbarijiet dwar il-pensjonijiet u xorta m'intix tgħid. Student hawnhekk għamilt stedina għall-medja int. U għedt li għandek iċ-ċifri. X'inhi l-problema tgħid l-anzjani kemm iż-żieda?